Ftit jiem qabel il-bidu tal-iskeda l-ġdida tal-ħarifa, il-kap eżekuttiv tal-Partit Laburista Leonid Mikej żar il-Kumpless One fejn il-ħaddiema għaddejjin bl-aħħar preparamenti, inkluż biex ikun hemm settijiet ġodda għal programmi inkluż dawk li se jixxandru għall-ewwel darba. Matul iż-żjara, fejn kien akkumpanjat mill-kap tal-komunikazzjoni u kelliema tal-Partit Laburista, Norma Saliba, Mikej kien milquh mit-tmexxija ta' One waqt li ddawar fl-istudju li se jilqa' bosta produzzjonijiet u l-control room minn fejn jitmexxa l-aħbarijiet ta' One News li wkoll se jkollu sett ġdid fost l-oħrajn. Id-delegazzjoni Laburista tkellmet mal-ħaddiema li ilhom għal dawn l-aħħar ġimgħat jaħdmu qatih għal dan il-għan u ringrazzjahom biex l-istazzjonijiet One jkunu jistgħu jittellaw produzzjonijiet mill-aqwa. F'kumment ma' One News, il-kap eżekuttiv Laburista enfasizza fuq id-dedikazzjoni tal-ħaddiema biex ikunu jistgħu jittellaw il-programmi li kapaċi joffru l-istazzjonijiet fi skeda oħra minn nhar it-tnejn li ġej. Bi pjaċir dalgħodu ġejt hawnhekk ġewwa l-One fil-Marsa nżuru l-istudios il-ġodda li ħankunu qegħdin nvaraw għall-ġimgħa d-dieħla għall-iskeda mill-iktar interessanti li għandu One Television. Huwa ta' pjaċir tiegħi wkoll li nara mhux biss l-investiment illi sar matul dawn l-aħħar ġimgħat imma anke l-impenn tal-ħaddiema nnifishom. Din hija fattur importanti ħafna anke mix-xogħol qed isir. Li l-ħaddiema stess ġewwa One ikunu parti integrali anke minn dan il-proċess. U allura hawnhekk nagħmel appell anke lis-segwaċi ta' One biex minn nhar it-tnejn jerġgħu jibdew isegwu l-programmi għaliex hemmhekk il-Partit Laburista ħajkun qed iwassal il-messaġġ ewlieni tiegħu.